Costco Supermarket. Sera ta' tajba nsellimilkom nilqakom għal Show of TV, nispera l-kelkom ġurnata tajba, jekk ma kienx daqshekk tajba, tinkwitawx, wasalna lejl aħħar tagħha, għadha tibda ġurnata ġdida, paġna ġdida, u nispera ovvjament li tkun ġurnata aħjar mill-lum x'taħsbu. Għal darba oħra nixtieq malajr nfakkarkom fil-paġna ta' Facebook tagħna, Show of TV Malta, għamlulna like hemmhekk u ovvjament tkunu tistgħu tkunu tafu dak kollu li jkun qiegħed jiġri waqt dan il-programm. Għax tajb li ngħidu li kien hawn ħafna nies li bdew saqsuna isma' l-paġna adattiva m'għadix attiva, iva adattiva. Kull ma nqal għall-ġimgħa li għaddiet, mamlulna l-ebda cyber attack irċevejna spam message. Bħalma jirċevu ħafna minnkom, ovvjament ma tridx tagħti kasu, anzi, nuħu l-okkażjoni minn hawnhekk biex ngħidilkom qabel ma tiġi manolita għax terġa' tagħmel xi xenata. Ngħidilkom li meta tirċievu spam messages jew inkella xi telefonati li jsaqsukom id-dettalji tal-credit card tagħkom qatt u qatt. Mandkom taqsmu d-dettalji tal-credit cards tagħkom la fuq it-telefon wis inqas online. Ħadd m'għandu dritt ikun jaf id-dettalji tal-credit card tagħkom. Però qudiem manolita ma ngħidu xejn, għax milli jidher ħaddi tanqabi kbira mhux ħażin u dal-spam message malajr sar cyber terrorist attack għal ta' Show of TV. Ħadd ma prova jattakkanna l-paġna u wis inqas provaw jattakkaw lilna. Sinjuri, ħanqum bil-wieqfa ħalli nippreżenta bħal dejjem nilqgħuha fostna dik il-mara li għandha enerġija tagħmija kull fejn tmur dejjem tarmiddija. Rnexxieli nqabbel għallum, Sinjuri La Monolita! X'ġara li kien laqt il-mant? Laqt il-mant. Sinjuri il-music. Mux namel? Olli l-mant. Un baċerid namel? Olli l-mant. Eza busni. Eh? Busni? Għalfej? Busni, msaqsini kifien. Kifet? Dix pakkat li kell-libsa? Taħħowin, ma tiġinix. Kifet? Illum, emotion il-ħafna. Veru? Għalfej? Li tilbes libsa ta' t-tieċa u n-u għapaz gbir fajtek? Eh. L-lum libsa libsa ta' t-tieċ? U ija, ma soltu nisiġu emotion u l-stressjati, għax ovvjament ikun se jizzowġu mbagħad wara. Imma inti fejn tafsa namelin? Tgħid li x'mon. Jaqgħu se tiżżewweġ? Mhux niżżewweġu. Isma' tgħid li x'tivvintajċ ir-reception party hawnhekk ta'? Owaj ma, kemm tivvinta ma fejn toħroġ bihom ma. Eh, peress li ma toħroġ b'affarijiet. Owaj ma, ismani. Toqgħod li best man? Jien best man? Mela se tiżżewweġ. Le, imma li kieku ħan iżżewweġ toqgħod li best man? Le, ma noqodlekx taħt iħox għalik ma noqodx. Oh, thank you minn fuq. Le, ma noqodx, għax ma naħsibx li huwa rwol daqshekk pjaċevoli. Dak inti qed tgħidu. Biex inkun onest miegħek, ngħid li huwa kemm xejn kanna li tkun best man. Wkoll, dak inti qed tgħidu. Le, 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 mhux jien qed ngħidu, dak huwa fatt li tkun best man huwa kanna mill-bidu sal-aħħar. Nibdew bil-ġurnata, tibda minn filgħodu, trid tmur is-sala, tpoġġi x-xorb. Umbagħad ġirja sħiħa minn barra l-ieħor waqt it-tieġ toqgħod il-fliexken biex tara kemm inxtorob xorb. Wara trid toqgħod tiġri wara la rusu la rusa biex jieħdu r-ritratti, jiftħu sfin, jaqsmu l-kejk. Imbagħad wis probabbli xi waħda bħalek tkun trid terba' xi erba mortali, le? Mortali, kemm taħsibni ordinarja, jien l-erxa wkoll jien. Appuntu, xi after party wara ma jonqos. Three day festival. Mhux hekk, appuntu, żgur li le kanna mill-bidu sal-aħħar, ma naċċettax, sorry. Ismani, però. Inti darwol, taraħ boring, għax inti boring. Għalix. Għax hawn min tant japprezza u tantu kreattiv li rwol ta' best man juhdu bis-serjetà u jkun kapaċi jagħti surprise lill-arus u l-arusa. Dak fan u fil-verità jien ifhimni jiena xi ħadd hekk għandi bżonn mhux xi ħadd bħalek. Naf min. Thomas! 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 Thomas minnu?
Tommy is the best man of the year. Tejt lix l-studentu għaw? Studentu għaw nek? Signori għalikom, Thomas, the best man of the year. Hi, Thomas, all right? Illa ħoċ, ġmil. Ux, toġbog. Tremend. Għara, Thomas, għandi pieċir. Għandi pieċir. Toċt if you will jax, pati t-vittada u laffariet. Thomas, the best man of the year, xġbil. Mħġet tifem? Inti, għan poġġina għabit edha ma Thomas. Mela, le. Inti l-ħa għamilna għamilna drink. Si padrone. Eżat, inkellem naqra l-Thomas jena. Si padrone. U jena, mbad nispiega l-eku għol minnu Thomas fil-dettal. Si padrone. Thank you. Mux tamel hija, Tom. Mux tamel li jajdu l-eku għol. Mela, Thomas, li għan nispiega l-ek għal-fejjina li b-sajk, sawa. U għappart minna, kif inti? Jena, very well, thank you. Issa, jena, mela, xajdi li b-sa sekin, sawa. Għan iż-żewġ, problem mux għan iż-żewġ, għan għamil tieċ. U għat għamil l-auditions. Issa, Owen. Yes. Taf minu, Thomas? Minu, Thomas? Dan is-sajf, kien għaw video mar viral. Aha. Aha, beda jidur ħafna fuq l-internet. Ta' wieħed best man li flok għamil speech bħala surprise għall-Oro Sola Rusa għamil l-għan video. Aha. Mela, ħafna kommenti minn għand personalitajiet Maltin, il-Prim Ministru, l-Kap tal-Oppożizzjoni, Peppi Azzopardi, Ajlin Montezinu, ħafna ħafna nies. Ħana raw il-klip. Bulletin speċjali tal-aħbarijiet. Raġel Malti ta' 31 sena mill-Mosta, Robert Zammit. Il-lejla żewweġ lill-Ingliża Charlotte Mant. Robert, ma ssodisfawkx in-nisa Maltin? Kellek tmur toqgħod tiġġerra l-Ingilterra? Tawweġ ja serb. Robert Zammit il-Majju, ħamallu awtentiku Malti dan, eh? Hello, dear Robert and Charlotte, on your very special day. Titħol f'relazzjoni ma' persuna mill-Ingilterra bħalissa, tibik jiedu kuraġġ kbir li jkollu bissa ċat li Marsana Luigi. Hi, Robert. Hi, Charlotte. I really wish you well in your career, but most importantly, I congratulate you for what I heard to have been a very good choice of partner. I have potato blood in my veins, so Robert, I know that you still have Maltese blood in your veins. Il-raġel li se tiżewweġ. Apparti milli huwa basra imma Renat fil-ħamiġ ta' ġrieden. Iħobb jilbes il-izzetta taħt. Anka l-izzetta taħt. Tilbes ma nafx u xil-kulur tal-bandiera Maltija. U issa ngħaddu għal Robert, tifel Malti illi qabba tfajla Ingliża u sar iħobba. Użgur li naflimu dak il-filmat. Dak hija fuq YouTube u koll. Ija, eżatt. Dak anzi l-verżjoni l-qasira. Spani, hija morna allura fi żmien sowa. Kif ġiddi l-idea biex tagħmel dan il-video għax għamiltu għall-ħabib tiegħek, le? Eżatt, għal Robert u għal Charlotte. Best friends, nimmaġina. Ija, Robert li nafu minn kellna 12-il sena konna sana Wiġi flimkien u mbagħad meta bina kont ngħix l-Ingilterra u kien l-Ingilterra wkoll u spiċċajna minnha 5 snin ngħixu flimkien. Jien u tnejn oħra Maltin. Onestament, Rob huwa fan kbir ta' DJ Banana. U kont qed ngħid speċi, you know, Robert tant jimmissi għal Malta, immaġina kieku inġiblu messaġġ minn għand DJ Banana hekk x'aġa żgħir. U mbagħad bdejt ngħid imma allura jekk inġib il-DJ Banana nġiblu l-Lajlina xi ħobba u mbagħad jekk inġib il-Lajlina aħna dejjem nitkellmu fuq Michael bniedem kemm hu mill-aħjar tal-patata. Tal-potato, il-bajdu. Kien nexxielek t-intervista l-ewwel. How did you approach him? Mbagħad ara kif meta ġiet l-idea qed ara. Ħanibda minn fuq. Għax jekk jirnexxieli bil-prim, u mbagħad kulħadd jagħmilha. U kif jirnexxielek iġġib filmat mingħand il-Prim Ministru? Għax dik onestament leħfef waħda kienet għax hu għandu Dr. Muscat għandu email pubbliku. Għax hu jinkoraġġi xi nies li jkollhom xi problema whatever da jibgħatu lu email. U jien bagħat lu email qed lu ħa ngħidlek hekk u hekk Robert da jien x'se nipprova nagħmilu da. U però ġbitu l-idea. U bagħtlek 20 minutes wara niftakar kont ix-xogħol u jiena naħdem oħti u oħti qed telet tilara bat email il-Prim Ministru għad li ħa nara. U bat 20 minutes wara mar isma'na. Rispondew. U kien hemm email minn għandu, speċi qasir ħafna x'ovvjament naħseb imħabbat u għalli great idea, tell me when.
U mbagħad irranġajt mal-PA tiegħu u tħallta minn kienet ħaġa ta' 10 minutes jiġri tħallt bil-qiegħda daħal fil-mjaj ta' da u daqshekk. Kollox kemm ġbart personalitajiet? Ma nafx naħseb kelli xi 12. U kemm domt taħdem fuq b'kollox? Is-sajf sħiħ, I mean, l-iktar li hemm ovvjament il-preparament u l-loġistika u biex tagħmel dak. Imma fil-mjaj tu bl-iPhone jiġifieri. Kollox bikoll, il-klips kollha bl-iPhone. Il-klips kollha. U żewwel smajthom jirreferu għal Robert il-ħamallu Malti. Tgħidu dan naqra l-fejn jgħidulu. Għax għandna vera ninkuh il-Robert, għax Robert huwa bniedem trement. Però jibqa' jħobb is-sempliċità Maltija. Għax hu tant għamin kiseb suċċess kbir Londra, għamin jaħdem il-Bank of England, kien is-segretarju tal-Gvernatur tal-Bank of England u bniedem sew ħafna. Anke aħna ninkuh għax Charlotte il-mara tiegħu barra li hija mara intelligentisma, hija mara sabiħa ħafna u aħna ninkuh speċi ngħidulu kif int, you know. Mosti palek, jirnexxilu. Tabbildik. Tabbildik. Wis probably hekk tgħidu. Eżatt, you know, għax ngħidu ma tant imara pulita. Imma hu hekk litteralment jinżel Malta u jarma l-monti u ddim id-dar tal-ġenituri, mhux hu eżin jarmi da, imma kif jasal jixtri pakka banderado għax jimmissju. Kemm ngħidlek din malajr. Ir-reazzjoni tan-nies x'kienet meta bdejtu turhom il-video għax taqsum li huma ma kienu jafu xejn. Le, ħadd barra fil-fatt oħti li kienet qedtejni biha u anke hija x'hija mill-editing, oħti qalet ħanejdlek qiegħed tafu l-Robert imma qalet ħaniġi t-tieġ ħalli nara reazzjoni. Allura minarmet lu għalfej qed lu ħanejdlek jimporta tiġi oħti daqsxejn il-ġenituri tiegħi kienu mistidni. U għalli mela ġi. U fil-fatt tieqi filmjat klip tan-nies. U fil-fatt għandna reazzjonijiet żgħar. Ta' xin ovvjament ħadu s-sorpriża u ximdow jaraw il-filmat, jgħan jaraw il-filmkien. Ninterrompu dan il-reċeviment biex iwaslu l-kom bulettin speċjali ta' aħbarijiet. Charlotte, ninsellimle. Hello, Charlotte. I know that you are madly in love with this man. Hi Robert, hi Charlotte. I really wish you well in your career, but most importantly, I congratulate you for what I heard to have been a very good choice of partner and spouse. Li tidħol f'relazzjoni ma' persuna mill-Ingilterra bħalissa tirrikjedu kuraġġ kbir li jkollu bissaħ ċat li mar sena Luigi. Jaf, baqgħu bla kliem. U l-ħaġi li ovvjament jiena għamiltom f'ċert ordni n-nies li provajt li you know, kull minn ġie wara da kien hemm daqsxejn bilda. Allura spiċċajt bil-Prim Ministru u da, allura ma' kull wieħed kulħadd kien isu minn ġej, u l-ewwel waħda li għamlitha kienet Ruta Majra. U bdiet titkellem insomma u kulħadd qed jitħaqra kemm għelu se ġi ġabu klip ta' Ruta Majra u mbagħad tibda titkellem raġel mosti ta' 30 sena, Robert Zamitu kulħadd qed iwerġa. U għal pjaċir nimmaġina fi sens apprezza dan il-ħin. U anke Charlotte, ta' Charlotte bil-paċenzja kollha tagħha tant u jiġifieri naf nar ta' ġimgħa fil-għaxija jara television Malti minn Londra, jisma' l-DJ Banana d-dar u hekk issa drat u taf kulħadd minnu. Allora anke vera apprezza. Għalija inti l-aqwa best man li xi ħadd jista' jkollu hemm. Thanks. Isma' Mon, ħammur huwa l-waqfa għad tixtieq mela ħadd iżżewweġ. Le, imma li kieku qed nagħmel auditions bħalissa u kieku l-Thomas irid jiena. Auditions għall-best man? Kont qed nagħmel auditions, inti ma ridekx l-ewwel tkellimniha. Issa ngħidlek x'dibattitu kellna jiena wara. Ħammur l-waqfa żgħira tal-iklam, kif niġu lura naraw kif kulħadd jipprova jippjana mill-iktar li jista' attiġ tiegħu biex kollox imurlu eżatt. Però għandna ġabra ta' filmati minn madwar id-dinja meta l-affarijiet ma jmorrux daqshekk tajjeb waqt it-tieġ. Ekku diżastri. Nilqgħukom lura ninsabu hawnhekk fil-kumpanija ta' Thomas, le mhux se jżewġ lil Manolita. Manolita qiegħda bil-libsa tat-tieġ għax illum kellha ftit tilbes libsa tat-tieġ. Għax kulħadd ikollu ftit jilbes libsa. Però dejn l-audition żewwen mettilhomx.
Mal-min l-auditions? Auditions biex nsiplaru sil-best man, għax ħana mel-tieċ. ħata mel-tieċ. Mux ħan iżewċ, maħna mel-tieċ. ħata mel-tieċ? Parti biss, mela. Tieċ, kollox, tieċ, kif suppost. Mela għanna lil-Thomas maħna fl-opinjoni ta' Manolita, Thomas is the best man li jista' jkollok. Bil-fat, Thomas, is-sajf li għaddar nexxilli jikrea filmat bħala sorpriża għall-ħbib tiegħu li kienu qegħdin jiżżewġu f'dan il-filmat ipparteċipaw kważi nistgħu ngħidu l-personalitajiet lokali kważi kollha l-Prim Ministru l-Kap tal-Oppożizzjoni diversi DJs preżentaturi biċċa xogħol li ħadit lek kemm il-xahar? Tlet xhur kollox biex għatta. Dan il-filmat jinsab ukoll fuq YouTube, ġveri tistgħu titħlu intom ukoll jekk tfittxu the best kif qiegħed in-name jagħha? Robert and Charlotte Best Man's Speech. All right. Għax tiegħek fluk l-speech tal-best. Eżatt. Qed tara hu Owen. Dak best man tajjeb. Jiena Owen kien qed dibattitu l-ewwel għax jiena saqsejt lilu sewwa tajtulu nur joqgħod li best man fil-kuċ tiegħi. Però qal li r-wol ta' best man hu jaħseb li huwa kanna, inti taqbel miegħu? Assolutament. Yes. Minuta, però xorta, ifimni, xorta. Jina tirat pala best man. I mean, dak il ħabiħet. Dak il tillet u għetti għej. Ġifri ħaj kolli nerġan nifta l-application. Thank you. Għara, jina għatin ġibeka. Dispoċi nistana għu special appearance għatti xtijak. Bela jina nixtiq noħra ċappell, fetħu l-auditions għal best man. Għanzi minni jgħamil video u minta Thomas, please batu li. Għanejlek, huwa format tal-ġen għal-reality TV show. Biex tkun best. Tagħmel, you know, u kull ġimgħa teliminaw il xaħat. Peress li inti kreattiv tgħin, insib il xaħat. Mela, bil. Biex tara minnu kapaċi jagħmel mhux bħal tiegħek imma qwa minnu. L-aqwa li ma tippreżentax dik il-libsa. Vera. Għax tant m'hemm xejn naturali fiha li qed tleqgħu qed tagħmin. Thomas, x'tagħmel fil-ħajja inti? Jien naħdem f'aġenzija għaw brand and design. Mbagħad imma wkoll nirreċċa. Għandek passjoni kbira t-teatru. Ħafna. Palissa taħdem fuq x-produzzjoni? Eżatt, ta' palissa qiegħed f'komedi li qed ħanamlu l-università jisimha The Lying Kind. U ħadkun tajba ħafna Malin Paris, Edward Mercia, Polly March. Fil-fatt anke l-bnija l-Malti. U l-kast Malti u jismu l-giddi pomru qasir. Però tagħna insomma se tkun fil-wet 20, 22 u 23 ottubru. Imma hemm xi paġna ta' Facebook. Eżatt, eżatt, The Lying Kind u tickets minn ticketline.com.mt. Jiena nawguralkom, però qed insaqsik ħabba x-xogħli għax naf li żgur Manolita għandha. Kont qed naħseb jiena ma nafx hekk għax tajjar tagħmel best man services. Mod professjonali. Ġifri, niftu kumpanija flimkien, pero in the meantime, ti tissibli best man għalija. Best man għalija. Forsi jkun l-ewwel job tiegħek, kara, jkun l-ewwel freelance job li s-sibla best man. Dal affert kollu, għad nġibu Thomas il-bisnis. Skont kemm il-Bridezilla, ma nafx. I mean, considering li t-ġaħda fil-libsa. Hemm ħafna affert u fija l-ħagġa. Però ismawni, waqt it-tix kulħadd jipprova jorganizza kemm jista' jkun li kollox imur eżatt, kollox kif suppost, però xi kultant jinqalgħu ċertu intoppi u l-affarijiet ma jaqfawx sejrin tajjeb. Araw din il-ġabra ta' filmati minn madwar id-dinja. Thomas, grazzi ħafna tal-kodman, għandna ftit rigali Zara lik. Fil-fatt, grazzi għal-Berokka li għandna skorta ta' vitamini Berokka, sabiex inti dejjem tkun mimli enerġija l-aqwa performance kemm fiżika kif ukoll l-aqwa performance mentali. Grazzi għal-Armurol, għalik ukoll għandna skorta ta' prodotti sabiex inti tkun tista' tuħseb il-kura tal-karozza tiegħek bl-aqwa mod. U wieħed sal 10, kemm tuħseb għal-karozza? Għadni kif ħsilta. Ej, sa. Jiġri suppost tista' tagħmel ix-xita. Isma' taf il-xi ħadd imma li jżomm il-karozza tiegħu vera maħmuġa.
Għaxaw ċertu nies imbagħad li jżommu l-karozza nadifa minn barra u minn ġewwa tkun vera maħmuġa. Le, fil-fatt ma nafx kemm hemm affarijiet fiha. Minn barra tleq imma ġewwa daqsxejn diżastru. Jekk taf lil xi ħadd li ma jżommx il-karozza tiegħu daqshekk nadifa, tista' tinnomina għall-kompetizzjoni li għandna aħna għaddejja. Tibgħat tinna ovvjament id-dettalji tiegħek biex nagħmlu kuntatt miegħek, tispjegana naqra fejn jkun qiegħed bil-karozza u fejn ma jkunx, u mbagħad aħna nissorprenduhom billi nnatfulhom il-karozza, inġibuhilhom kif jgħidu bil-Malti pupilla u intuhom ukoll diversi prodotti armorol sabiex jieħdu. Tu Amerika, tu Erka, Erka, Tqaxxira. Grazie għal Privetto, misalik ukoll Priveman għandek voucher għal diversi barbering services minn Priveman tista' tmur hemmhekk tirrilassi jeħdu l-isqiegħ. Tista' mur naqta' xahri. Il-daqna l-leħja. Thank you very much. Grazie ħafna, Thomas. Manolita, jien nissuġġeri lek li inti tmur tbiddel għax mhux taqpa' programm sħiħa libsek, tajjeb. Mur biddel, isma' minni, mur biddel. Mur biddel. Aħna bil-kameras. Bil-kameras ħanitħlu minn wara l-kwinti, ħanaraw naqra waqt tiskan ta' trasformazzjonijiet fejn aħna ta' kull ġimgħa qegħdin nittrasformaw il-personalitajiet f'ċelebritajiet internazzjonali, illum il-Minser konna.